U sabiex njiħdu il-reazzjonijiet għal-dak il-li dikjarat il-Knisja na maħna li l-Gabi. Kallija mill-Malta Gay Rights Movement kif nafu għaperrat li u li issa t il LGBTIQ Movement. Mela, sen saqsik l-ewel reazzjonijiet għakom għal-dikjarazzjonijiet tal-Knisja. Xkienu l ewwel reazzjonijiet? Eħna fil-fatħriġna u koll st għal għal-l-istampa naħseb. L-ewel e, reazzjoni kienet kem fil-verita għadna e, l-ura meta għadna nħarsu lejn l-orientazzjoni sessuali bħala kondizjoni u e, bħala ħaġa li tista timbidelli. Ġviri naħseb illi r reċerka xienza l-arfin il-lum il-ġurnata supposti wassalna biex narfu illi e, orientazzjoni sessuali ma tistax timbidelli. Ġviri dikri. Issa, il-knisja għed il diversi argumenti għall raġunar taħħa. Fostom, per eżempju, li b'dan la bot, kullħat se ostakolat minna jnuna terapeutika professjonali brabta mal-identità tal-ġeneru. Kif kif tiri Le, il il-proposta il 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 tal-liġi ma, ma ma tipprevjenix il-professjonisti il mill-li e jamlu xol taħħum. E u jimxu ma etika tal-professjoni. Iġiviri kull ma taħmel e din l-liġi hija eja e najdu taħti iktar saħħa dak li jja l-etika tal-professjoni tal f'dan il-rigward. Iġiviri e ma jibqax possibli li e professjonist eja najdu iħares e u jis l orientazzjoni sessuali jew l identità tal ġeneru ta' persuna ħal-ċitib ta' marda. Kif t għal-fat li fl-istampa, per eżempju, jissemmew il-pedofili? Kif kif t-irreġġu? Il-kontest kif ġitim semmija minħabba li il knisa jisaf ħadet interpretazzjoni s zbaljata illi il-liġi t-diskrimina bejn eterosessuali u sessuali għalet li għallura jekk pedofilu jabbuza minn jenajdu raġen minn min, min tifla għallura terapija t-istatinata ma jekk eh, jabbuza minn tifel le tri fil ferità huwa u għafals għalix fil-kast tal-pedofili li xumiex l-orientazzjoni t-sfuali la tal-pedofilu u laqas ta' t-atfall li jabbuza minn dom li xuija li għat jabbuza mit tfal Dawi tip ta' stans? min istituzzjoni kbira bħal mija l-Knisja titfa hidmet organizzazzjoni tfal ta'kom l-ura, kif tħarres liha? Ma naħsibx li jaffetwa tant l-organizzazzjoni ta'na li xaħna nafu xaħna u fejridu naslu, naħseb tamel xsara il-minem barra jati valur il-dak li tajtu tal-lem il-knisja. iġveri naħseb ija ħasra il-li fuċa ħaġa naħseb daqsek

Aħna bħala MGRM le, ġeneralment miex il-prattika taħna li nil mal ma l tal-knisja, aħna inkomplu jekk jitolbu l qamana mela le, naċċetaw ma ġeneralment li għalli xukoll koll MNGO zohra li jahdmu fil-qasamijan idu tal-fidi u tal reġjoni ġifiri.